Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Fino, Assufan, CMYK Advertising, għall-għajnuna fis-set, Nestle, Autopaint International, Logo Graphics, Waste Serve, għall-għajnuna fis-set, Angelika Xikluna, għall-Irtok, Alcott, għall-ħwejjeġ ta' Frank, Agenda Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, Candelicious u Twisties għal-rigali tal-mistednin. Int min int huwa produzzjoni mkella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-Emcast. Mimi hija stampa li tikseb il-popolarità tagħha permezz tan-numru ta' drabi li n-nies qasmuha bejniethom. Din l-istampa tinkorpora kliem nebbiex indirizzat lejn is-soċjetà, il-kultura, il-prinċipji u n-normi tagħhom. Mim tista' tieħu sura ta' vidjo jew stampa. Pereżempju, bħal meta waqgħet it-tieqa ta' dwejra. Illum ser nitkellmu dwar il-memes Maltin, mhux ser ngħidilkom ġieli rajtu xi mimi jew oħra x'probabbli rixtu bihom intu ukoll. Li se ngħidilkom tagħmlu huwa araw taqtawx minnu l-ewwel mistieden li għandna fil-programm tal-lum. Today fil-ħodu, and it's not like any other normal Monday. Għaliex fl-studios maħna dal-ħodu għanna setup totalment differenti. Cameras are on fil-fat ukoll. Għaliex dakkun. Għalija dan il-bniedem huwa leġendar. Nexxilkom taqtamu minn se niltaqgħu magħna fl-studios il-persuna li 6 snin ilu ħareġ bil-frażi I have potato blood in my veins. Michael Caruana, kif insieħbi? All right, mhux ħażin. Kollox sew? Iva. Jiena il-mistoqsija ovvja inti qatt immaġinajt li ħassib ruħek daqshekk popolari f'forma ta' meme. Meta sar il-video ma kien hemm l-ebda ħsieb li ħajjiġi jiġri mad-dinja bħal ma ġara, għax mad-dinja ġifieri spiċċa jiġri kullimkien. Il-ħsieb kien li nagħmlu riklam il-patata ta' Malta. U għamiltu reklam ħanajt. Ir-reklam sar kullimkien, ġifieri llum il-ġurnata tispiċċa mmur il-Ġermanja, Polonja u jien sintendi nsifer fuq ix-xogħol tiegħi allura meta jfittxu Maltese potato. Daw ħajtla l-video tiegħi ġifieri. Issa inti fir-realtà tkellimt fuq il-passjoni tiegħek, inti tkellimt fuq dak li tagħmel ta' kuljum, għax ovvjament il-ħaxixa li inti qed titkabbar hija fuq kollox dik li tfisser kollox għalik u. Hija l-ħajja normali, hija l-ħajja normali ta' kuljum, ġifieri li norqod onqum naħseb fuq ġifieri xi x-xogħol tiegħi, kulħadd naħseb ix-xogħol tiegħu jipprova jagħmlu aħjar. U jien sintendi naħseb fuq ix-xogħol tiegħi kif se jkun aħjar milli jkun qiegħed u jkollu prodott aħjar wara. Issa nisbħali li ovvjament qegħdin fid-dinja tal-ispettaklu fid-dinja tax-xandir minn kollox nagħmlu biex imorru viral.
inti rnexxilek tat intervista fuq il-patata ta' Malta u tmur viral. Fir-realtà, enitek b'xi mod jew ieħor fix-xogħol allatek iktar flus fir-realtà. Efemni, mux ħanajlek li mowiex hekk, sirt popolari immens, ġifiri ma nistammur imkien fejn qabel ma sar dan il-video tista' tajt ma kien jafna ħadd li li ferba minnis ta' madwar illum ħanitkellem fuq pajjiżi fuq Malta u għawdex. Kull fejn mura ra dak tal-patata, dak tal-patata. U għadhom jarfuk 6 snin. Għadhom jarfuni sewwa ġifieri. Meta dak il-liku f'daqqa waħda dal-video f'kemm ngħidlek mill-lejl għandna f'daqqa waħda għax jiena nammettija jien ukoll, kwotajtek l-emmolaw fuq il-radio, ġifiri, kif irreagġixxejt? Efemni, ħanajtek il-familja tiegħi għall-ewwel ħadu ħażin speċi ta' kienu minn prova jwaqqani għas-Sovjet. F'dan il-każ ħadd it-tajjeb tiegħu ħallejt ir-reklam isir. Issa inti vera fis-saddaqsek fuq il-patata, ma ġifieri jekk tistidinni niġi nikol għandek id-dar. Patata ħadd titma'. Le mhux ħadd patata biss. Le, efemni, toġobni bħal kolinkwa prodotti ieħor tal-ikel. Dika normali, imma li pereżempju nkabbar l-agrikoltura kollha sabiħa. Imma l-patata hija xi ħaġa speċjali għal ġifieri sewa xtrabbejt il-familja tagħna dejjem kabbarna l-patata allura speċi ta' imma jista' tkun xi ħaġa u fl-istess ħin esporta ruħha. Ekk kont se ngħidlek fir-realtà l-patata ta' Malta vera hija xi ħaġa li barra minn Malta. Għandna s-suq tagħha, allura speċi ta' inti jitmur fuq xi ħaġa li diġà n-nies proud biha. Tkompli tibni fuq dak li diġà hemm. Jiena ma nafx jekkux mill-alqa tiegħek ġiet, imma jinġibt patata miegħi. U ħanajlek tiffirma l-naqal patata jek ma jimpurtax, għax jena daqat mal tqajt miegħu Michael u għattissa la darba għandi ċans li dal-persona li taqa' miegħu. Ħanajlek jek ma jimpurtax il-patata u firmaħki li waħda. U tantu leġenda dal-bniedem li firma bil-mod ħan iffilmjak. Illi għandi bżonn niffilmjak dan il-moment, għaliex da vera jfisser ħafna. Fir-realtà hekk kont qed ngħidlek, kont qed ngħid kif nies bħalna vera jagħmlu ħafna xogħol biex jippruvaw b'xi mod ieħor imorru viral. U inti fir-realtà prattikament kważi ma għamilt xejn biex mort viral. Inti vera ma għamilt xejn. Dan il-video biex nispjega x'kien eżatti. Dik kienet kumpanija barranija. Dik kienet kumpanija barranija li naħdmu magħha ħna u xtaqgħu jagħmlu reklam tal-patata ta' Malta bħalma diġà qabel. U biddu li speċi ta' jitkellem naqab l-Ingliż u hekk sewwa u li ma jistax quddiem il-kamera. Jien kon diġà dert xiftit fuq it-television qabel. Iżattat insomma. Bħala xogħol ta' bidwi, insomma jien qed tilhom nagħmilha dil-ħaġa. Insomma, u speċi ġifieri firma, għallu li tiffirma speċi ta' tiffirma l-karti, speċi ta' x'dan ħajjeder. Mela, tiffirma release forms ngħidu. Ġifieri jien ma nifhimx fihom dawn l-affarijiet jien mhuwiex xogħol dak fil-verità. U jien iffirmajthom għedtilhom da min jista' jara jien speċi ta'. Għadha li ġara beda jagħmlu ħafna konferenzi u laqgħat insomma fuq ix-xogħol fuq il-business. U kien hemm xi kumpanija oħra qalu ma nistgħux niġu minn pajjiż il-boss speċi ta' oħra tgħidli illum id-dinja tmur kull imkien imma Alla ħna tfaħ fuq YouTube, għallhom ma tarawh minn hemm. U kif tafaħ fuq YouTube dan sploda. Kull imkien. U mbagħad ċemplu li ħowti ġifieri u l-koġini anqas Facebook ma kelli dak iż-żmien. Għamiltu naħseb wara di. Il-Facebook u mailu għandi xi sentejn, ġifieri speċi ta' ma qax nagħtik li għax m'għandix Facebook u dan imma speċċa ġera ma kullim kienu kolħadd isemmejni u. Aħna Michael, aħna miegħek nerġgħu nitkellmu daqsxejn iktar tard u nispera li wara dak il-video ta' promotion ukoll ta' fawk xi head of marketing xi ħaġa x-xogħol. Però aħna ser ngħaddu biex naraw ukoll feature ieħor li preparajna likom u din id-darba it-tim ta' dan il-programm ma riżur xi ħadd li wkoll da għamlu ħafna memes. Id-daw tiskanta x'jagħmel hux. Ma jeżisti għax kieku nixtrih dal-prodott. Għad-Todd Helwis kellu dara dak il-hairstyle f'mument minnu. Le, the tunnel is close. The tunnel is close. Closer than it appears. Dawa superheroes. Superman, wieħed mill-favoriti tiegħi, xorta. Għandi superhero favoriti iktar, Ninja Turtles, Captain America u Mintoff. He was a kind of superhero, kellu ftit superpoteri, mux ħażin. You can enjoy the best pastizzi. Aħja ma nikkummentax. Il-poplu Malti fil-jum tas-silenzju jidru tens ħafna. Ma tantx insommu is-silenzju aħna. Unġibuha bi kbira x'noqogħdu kwieti darba kull 5 snin, suppost. I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Who can say where the road goes?
Nassigurakom ġiet iktar flessibilità biex tkun flessibbli u stabbli bħala Prim Ministru. Din rajta din tal-Malta. Din kienet nara ma nafx kif kien kitbu dak l-artiklu. Tajba di, jħobbu n-nies il-President. Affarijiet li nħobbu nafġu. Ma nifhimx il-Eurovision, ma nistax ngħidlek nafġux. Jew le. Dan id-dream job tiegħi hux li mmexxi il-Milan għandhom min huwa aħjar minni biex jagħmel dak ix-xogħol. Dan meta mmur is-supermarket kun hemm min jieħu ritratti minn wara dari. Ma ġara xejn, jibħan nies kollha irrid imur nagħmel ix-xirja wkoll. Din tal-pizza kienet reaction għal Billboard naħseb 2012 jekk ninser żball fejn konna għedna Labor Delivers u mbagħad spiċċajt inġor il-pizzets kont. Insomma, għandi job stand-by ġifieri hemmhekk. Fija ħafna qabel dan żgur li jemmnu fih ħafna u ħafna iktar. U jemmen fih Joseph Muscat ukoll. Inkomplu għaddejjem bil-programm u ma nassajna għat il-persuna li hawnhekk kitbuli inti l-iktar bniedem li ġejt immimjat f'pajjiżna, ma nafx is-statistika minn fejn ġiet, però li hemm ħafna memes dwarek, dik ċerti. Peppi kif int? All right. Issa, jiena lilek nafek u nafek sew, u jiena naf li inti ultimately meta joħorġu memes fuqek u hekk, probabbli tkun qed titħaq bihom sa ċertu punt. Mhux hekk, nieħu pjaċir għax. Tieħu pjaċir. Nieħu pjaċir għax inti ifisser li inti tant inti persuna li jafu x'inti tagħmel in-nies, illi mbagħad jistgħu jiċċajtaw bik għax ma tistax tiċċajta b'xi ħadd illa ma jafux bih. Ġifieri b'xi mod jew ieħor tkun qed turi li inti dak li qed tagħmel qed iħalli impatt fuq xi ħadd tant li daw ħossu li għandhom jiċċajtaw bis-sitwazzjoni tiegħek, però ovvjament hemm il-limiti wkoll fil- Eżatt, jiġifieri aħna nitkellmu fuq memes li jkunu jenna ħafna drabi jużawni biex jgħidu ċemplu 200 jekk. Dik hemm kajn dik ġulu żajta. Inħin kollu jgħidu l-istorja. Jinqala xi ħaġa fil-pajjiż jew dan kien hemm soru pregnant qalu hekk tidu tkun tafu minnu l-missier ċemplu 200. Ngħid kull ħaġa li tiġri. Ikun hemm xi ħadd li jġibni ngħid insomma biex jiġu fil-programm. Meta jaqbdu jaktar fil-qosor, dik iddejqek jew le? Le, xejn. Assolutament, inti għalik. Għax vera dan kon ngħid fil-qosor. U jina dejjem xtaqt insaqsik li lek mistoqsija. U tajt stennejt l-opportunità li nkun kamera biex insaqsijlek. Inti ġili kien hemm xi sponsor li speċifika biex tajt ismu ħażin? Le, normalment jien ngħidhom ħażin. Iċemplu biex jgħidulhom isma' sorry ma jew mhux se nħallsu jew hekk għax dak gerfix li isem. Imma mbagħad mid-dera jindunaw illi marru iżjed tajjeb meta ngerfxu. Allora ma tibdew deħlim xi mod jew ieħor. Aċċettaw. Jibdew deħlim xi mod jew ieħor. Għandi kun żiedu l-sponsors fuq hekk qaluli. X'taħseb illi għandu jagħmel persuna, jiena qatt ma ġejt min, jew jekk ġejt min ma nafx biha. Kieku jkolli nitlob lilkom parir ta' x'għandi nagħmel biex niġi min. Ma nafx għandi noħroġ ngħid xi xulxata jien naf on jew xi ħaġa jew x'taħsbu li għandi nipprova nagħmel biex b'xi mod jew ieħor niġi min. Naħseb li titħalliha tiġri ta' di biex ħaġa li tipprova tajda, mhux hekk ħaġa li tħalliha tiġri. Jien kol ma għamilt spjegajt ix-xogħol tiegħi kif inhu u spiċċat ġifieri ġrat waħed ġifieri l-istorja. Ġili tkun hija f'sitwazzjoni Pep fejn tajt tkun hija toner tajt xi ħaġa u tajt ejwa tajt di. Intu tajt is-sentenza tibda tajt di. Qed indaħħal saqajja fiha di. Darba qed nippreżenta l-istrina u konna nagħtu regali dak iż-żmien. U kellna konna jirbħu televisions dak iż-żmien kien idhom LCD, tajb qed ngħidha. LCD, LEDs. LCD ma dak iż-żmien. Dak iż-żmien LCDs, U għettilom ċemplu għax intukom droga, ċemplu għax ikolkom intukom l-LSD, vera teħdu pjaċir, immaġinat għaddej. U inti għadek ma tafx xettajt, ċfjanz inti tagħmel sforz biex tbieħ iktar il-biċċa tax-xogħol. La set ninduna li qed ngħid li sentuhom l-LSD li kienet droga dak iż-żmien famuża, u nidrom li se jgħadu pjaċir u hekk, iġibulkom id-dar. Ma sawa, dak huwa minn naħa l-oħra, dak huwa parti mix-xogħol tagħna, ġifri kultant insibu ruħna ngħidu affarijiet illi anke jiena ġieli tiġri li Leoner waqt il-programm ta' kont inxandar live. Nħoddu ċertu for granted kultant xi ħaġa ma nkunx forsi daqshekk jgħajruni ħafna biha x-xogħol, ma nkunx daqshekk preparat kemm għandi nkun għall-links. Noħroġ ngħid xi ħaġa u jiena ngħidha nibda ngħid
Kiku għatta mod differenti di ħasra kienet toħroġ aħjar. Aħna minna uftit tal-ħin se kont namlu loba ma'kom, minna uftit tal-ħin se kont namlu loba fej se ngħidulkom toħorġu bl-aħjar mim ma' xulxin. Ħalissa naraw daw in-nies li fuq kollox huma mmimjati ħafna kemm kapaċi wkoll jimmimjaw lil xulxin. Però qabel nagħmlu dan, se nirringrazzjaw il-numru ta' persuni. L-ewwel ħaġa nirringrazzjaw lill-lecturers kollha tal-MCAS fosthom ir-Raymond Dellul u l-Jason Muscat għall-għajnuna tagħhom mod partikolari għas-sett u grazzi wkoll lil dawn il-kumpaniji. Grazzi lil Fino Allamara, grazzi lil CMYK Advertising għal kuluri tas-set, grazzi lil Autopaint International għaż-Zeba, Logo Graphics, Wasteserve u anka Nestlé. Aħna nkunu hawnhekk minn hawn ftit tal-ħin ieħor biex inkomplu b'aktar fuq Int Min Int. Sinjuri, inselmilkom u nilqakom għal edizzjoni oħra ta' fatti, attwali, korretti u eżatti. Naddu minnu fih għad-dettalji ta' dan il-bulettin. Xogħol ġdid fid-Dipartiment tal-Gvern. Wara ħafna dibattiti intlaħaq ftehim li persuna li tikkrea l-memes se tibda titħallas. Dan ġie approvat mill-Parlament il-bieraħ filgħaxija, wara li żewġ naħat tal-Kamra qablu li jinfetaħ għall-ewwel darba dan l-uffiċċju immexxi mill-Gvern bl-isem ta' The Meme Factory. Min-nhar il-ħadd li ġej l-entużjasti kollha tan-nar se jkunu jistgħu igawdu minn show ta' nar sinkronizzat ġdid. Għall-ewwel sena fl-istorja flok mużika se ikun hemm Joseph Manjon li huwa magħruf f'pajjiżna għall-istil tan-nar li jħobb itella. Is-Sur Manjon ħajkun qiegħed joħloq ħsejjes bħalqu waqt li jkun qiegħed jinħaraq in-nar. Aħbar li daħlet ilna propju issa. L-imsemmi Joseph Manjon ser ikun qed jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision tas-sena d-dieħla. Il-kantant li kiseb popolarità ġie magħżul bid-diska Eye of the Tiger. Insegwu f'dan is-servizz. Dak is-servizz ngħaddu issa għall-aħbarijiet sportivi. Soluzzjoni għat-tim ta' Sliema Wanderers. Problemi kbar għall-klabb ta' Sliema li bħalissa huma daqsxejn inkonsistenti. Soluzzjoni waħda. Qabdu lili bħala coach u nrebbaħkom il-lob żgur. Is-sena l-oħra Sliema klassifikaw ruhom fil-5 post tal-kampjonat, però s'issa għadhom ma impressjonawx bir-riżultati tagħhom. Tuni ċans bħala coach u taraw kemm jiena tajjeb. Ux tajjeb. Isma' vera tajjeb ta' bit-tim tax-xogħol irbaħt waħda minn 6. B'hekk sinjuri ġejna fit-tmiem ta' din il-ġabra ta' aħbarijiet. Jiena Mattias Brancaleone, nirringrazzjakom u nsellmilkom. Nilqawkom lura għal-programm, jiena ma nafx intawx taħsbu, ma naħseb dik tal-Eurovision vera jmisna nikkonsidraw nibatuh waħda għal-Eurovision il-dak. Nkomplu però, magħna reġgħu Peppi u reġgħu Michael u se tinnurtaw l-istudju wkoll inbidel xi ftit id-dera tiegħu għalfejn għaliex għandna dawn il-żewġ boards hawnhekk illi se nkunu qed nużawhom biex nikkreaw meme hawnhekk ġol istudju. Għandna numru ta' ritratti kemm ta' Peppi u kemm ta' Michael u daw se jażlu ritratti ta' xulxin biex ukoll ikunu jistgħu jagħmlu meme dwar xulxin. Ħanatukom 10 minuti kollox, ħanatukom ftit tal-ħin, araw ir-ritratti li hawn tagħkom hawnhekk, għażlu ovvjament mhux ritratt tagħkom, ma ritratt tal-ieħor u kreaw meme. Ħanaraw f'temp ta' 2 minuti min ser jikkrea l-aħjar meme. Mhux se nkun aħna li niddeċiedu ma se tkunu intom fuq is-socials illi ser tgħidulna min taħsbu li jagħmel l-aħjar meme. Nistgħu nibdew Michael Peppi, tlaqna. Ħanaraw bissa toħorġi, qed naraw hawnhekk qudiemi dal-memes. Idejat jibdew ġejjin, jiġifieri per eżempju, jien nimmaġina lil Peppi per eżempju bdi jgħidli il-laħwa x'patata dik. Dik
Pippi ħarsek. Laħwax patata li. Kif? Mela, Peppi jażel fil-kas ta' Michael ma tantx hemm ritratti li tista' ssib online, wieħed u tajjeb hemm. Jażel ritratt fejn għandna s-subtitle jidher. U Michael jażel ritratt ta' Peppi bit-telefon. Nikbulu t-telefon number l-elek għedin hemm. Pep, no pressure ma t-toħroġ b'waħda tajba, ġifieri. Kont se nagħmilha għattajn. Ifhem meta taraw il-memes online ġeneralment indunaw li anka l-element ta' Photoshop mhux neċessarjament dejjem ikun b'saħħtu, aħna qed nikkreaw dak il-feeling, dak li qed nagħmlu hawnhekk fl-istudio. Mela, Peppi lest, Michael lest ukoll, mela ħanibdew hawnhekk, mela. Michael jikbilna 2149200 kif tista' ma tċempillux. U il-logo ta' Xarabank, għaliex ovvjament qegħdin naraw hemmhekk lil Peppi bil-telefon f'idejh, ħanaraw in-naħa l-oħra. In-naħa l-oħra toġobni Bil-patata barra. Toġobni bil-patata barra. Mela, dedikat. Aħna se nħallu fidejkom intom illi qegħdin tarawna mid-dar biex tkellmuna fuq is-socials u anka jekk jiġukom idejat ta' memes li jistgħu jiġu kreati b'daw ir-ritratti li rajna hawnhekk, importanti illi tkellmuna mill-ewwel fuq is-socials. Ħalli aħna wkoll inkunu nistgħu naraw il-feedback tagħkom u mhux se nażel jien li ma waħda hija l-aħjar, ma se nħalli fidejkom biex ukoll tkellmuna intom permezz tas-socials. Qabel ma tmorru, se nkun qed nagħtukom ukoll numru ta' rigali, nixtiequ bil-biċċa li nirringrazzja lill-sponsors Pep. Grazzi lill-Agenda Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, grazzi ukoll Candelicious u grazzi ukoll Twisties. Fl-ħarnet grazzi ukoll lill-Angelika Xikluna għal make-up u grazzi ukoll lill-Alkot għal ħwejjeġ. Aħna nerġgħu nkunu hawnhekk darb'oħra għal programm ieħor Intimident 21492 le mhux vera. Biex tkunu hawnhekk u nisperaw li meta aħna nerġgħu nkunu hawn intom tkunu qegħdin hemmhekk ukoll terġgħu issegwuna. Allum daqshekk, grazzi ħafna tal-li rajtuna, nispera li ħadtu gost dak li kellna preparat għalikom u niltaqgħu darb'oħra. Grazzi lil Fino, Assufan, CMYK Advertising, għallajnuna fis-set, Nestle, Autopaint International, Logo Graphics, Waste Serve, għallajnuna fis-set, Angelika Xikluna, għall-Irtok, Alkot, għall-ħwejjeġ ta' Frank, Agenda Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, Candelicious u Twisties għal-rigali tal-mistednin.